Fil-Parlament, ix-Shadow Minister Nazzjonalista George Pullicino iddubita l-MCAST u x'denju jagħti first degree u masters. Il-Ministru ivverifika li l-MCAST għandha l-istrutturi u l-profil akkademiku biex issir din l-auto-akkreditazzjoni. Huwa permezz tal-MCAST li ħafna studenti Maltin u Awċin kisbu l-ewwel degree tagħhom u issa grazzi għal passi li ħadan il-Gvern qed jaspiraw li jiksbu masters. Il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Għolja u Avvanzata, l-NCHFI, għarfet il-kwalità għolja ta' edukazzjoni li toffri l-MCAST. Il-kulleġġ għadda minn proċess ta' quality assurance b'saħħtu ħafna. George Pullicino irid jiskredita dan b'implikazzjonijiet negattivi ferm għal min jażel li jeduka ruħu fl-MCAST. Issa rid ngħid li l-MCAST tkun akkreditat minn istituzzjoni indipendenti ikollu ovvjament kredibilità akbar. George Pullicino sfida lill-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo jispjega l-mod li bih qed jingħataw akkreditazzjonijiet fl-MCAST. Min fejn oriġinat din il-proposta, Ministru, jekk ma tirrispondinix illum għall-inqas ikollok id-deċenza tirrispondi fil-ġranet li ġejjin. Il-Ministru għall-Edukazzjoni irrisponda ftit tal-ħin wara. Jidher li mhumiex informati li lejlit l-elezzjoni l-MCAST fi żmien Gvern Nazzjonalista ingħata l-istatus ta' self-accrediting institution, jiġifieri ingħata l-istatus li l-MCAST kapaċi jevalwa il-programmi tiegħu stess u jistabbilixxi f'liema livelli se joffri dawk il-programmi. Aħna bħala oppożizzjoni Laburista konna qbilna ma' din. Issa għaliex huma kontra l-Oppożizzjoni Nazzjonalista li l-MCAST tkun self-accrediting institution li tajjela il-Commission for Further and Higher Education fi żmien Gvern Nazzjonalista. Tispikka nuqqas ta' informazzjoni jew il-ħeġġa lejn it-tixrid ta' informazzjoni żbaljata min-naħa tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Aqqas biss huma informati li n-National Commission for Further and Higher Education rebħet fondi tal-Unjoni Ewropea fi proġett u ġabet anke evalwaturi minn barra biex għamlu analiżi tal-Università ta' Malta, tal-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija u tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi biex jaraw f'liema livell huma u xi kwalità ta' programmi qed joffru u kif huma armati biex jevalwaw anke dawk il-programmi. U dawn l-MCAST ħareġ tajjeb ħafna minnhom. Il-Ministru deskriva dak ta' George Pullicino dalgħodu bħala attakk feroċi. Assolutament ma nistax nifhem għala l-Oppożizzjoni nfexxet f'dan l-attakk feroċi fuq l-MCAST li tagħmillu ħafna ħsara.